Hooligan. Kif jista' wieħed min nisa jaqta' linja meta kulħadd jaf lin nisa jmexxu d-dinja. In-nisa tal-lum vera saru awdaċi, in-nisa tal-lum għal kollox kapaċi. Mara b'raġel tagħmel dak li trid, mara tagħmel biss dak li kollha qabtit, dak li qabel mara kienet qishom bħala ħmerijiet. Illum il-ġurnata sejħilhom drittijiet. Jiena mira mara li kollox taf tagħmel, mara li m'għandix bżonn tiddependi fuq raġel. jekk għandek waħda l-qalbek urija wejdilha u l-kliem li ġej prova fisrilha. Għad waħdek ma nħallik il-ħin kollu nafseb fik li trid lesni nagħtik minn qalbi qatt ma neħħik. Ejja f'sensik u mħabti les li nurik jekk inti mara kompli miegħi għax tinbissa. Ġejjin in-nisa għamlulhom il-wissa, nisa Maltin, nisa qawwin, in-nisa kollha li hawn qegħdin ngħidu ooh yeah, alright. Biex insomuha oriġinali irrid nismakom aktar senswali. Ngħidu ooh, Relax. ħudu nifs. Mela nirrefledu dak li s'issa ġara għalikom is-suġġett tal-lum huwa Mara, issa m'għadniex ngħixu fi żmien Lonnella. fl-aħħar il-mara ħarġet mill-ġaċċella. Fl-aħħar il-mara għamet fuq tagħha u raġel bħali jaf li ma tistax tlaħħaq magħha. Mela men isma' minni u għamel bħali qatt tinsa dawn il-kliem u għajdilha li għad waħdek ma nħallik il-ħin kollu nafseb fik li trid lesni nagħtik minn qalbi qatt ma neħħik. Ejja f'sensik u mħabti les li nurik jekk inti mara kompli miegħi għax tinbissa. Ġejjin in-nisa għamlulhom il-wissa, nisa Maltin, nisa qawwin, in-nisa kollha li hawn qegħdin ngħidu ooh yeah, alright. Biex insomuha oriġinali irrid nismakom aktar senswali. Ngħidu ooh, Relax. ħudu nifs. Mara kapaċi tqassam Il-ġurnata ix-xogħol, id-dar u l-ġimgħa pjanata, mara tagħmel dmira vera u nisa tajbin u jagħmlu l-qalbi bl-iskeda tal-ħin. It-tnejn għand il-gajni, it-tliet għand il-beautician, l-erba' għand il-hairdresser, il-ħammis nail technician, il-ġimgħa shopping, ġej il-weekend, is-sibt u l-ħadd tal-baż bl-amment. L-oħra fil-li m'għandha xejn fil-li għandha Dika. Kif tista' m'hemm ma tkunx kollox ġab. qiegħed ma' min qiegħed kif inni ftakar f'tal-parir u għajdilha li għad waħdek ma nħallik il-ħin kollu nafseb fik li trid lesni nagħtik minn qalbi qatt ma neħħik. Ejja f'sensik u mħabti les li nurik jekk inti mara kompli miegħi għax tinbissa. Ġejjin in-nisa għamlulhom il-wissa, nisa Maltin, nisa qawwin, in-nisa kollha li hawn qegħdin ngħidu ooh yeah, alright. Biex insomuha oriġinali irrid nismakom aktar senswali. Ngħidu ooh, Relax. ħudu nifs. Jekk inti ma tħobbhomx Daqsek xejn ma fija, kompli żejjek. aktar nisa għalija. Jekk inti ma tħobbhomx Daqsek xejn ma fija, kompli żejjek. aktar nisa għalija. Mhux hekk?